Tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Nsejħu l-Madonna, slima għalik, Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, berka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Om tal-Knisja itlob għalina, l-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzi lilkom eżis semmija minn Sannat, illi għettilkom il-kelma talla minn ġodarkom stess. Illum is-suġġett huwa l-imħabba tal-proxmu. Fil-Vanġelu ta' San Luqa insibu li kien hemm xi ħadd u Ġesu staqsih u l-proxmu tiegħi minnu. U Ġesu floqqat jgħidlu taħ xi lista, taħ storja, anki jiena llejla bl-istejjer se ngħidilkom kif is-soltu. U għallilhom l-istorja tas-Samaritan it-tajjeb. Tafu għal-bicċa l-istorja, għallilhom kien hemm raġel, waqa' għadda minn triq inniżel minn Ġerusalemm għal Ġeriko, dan ir-raġel kien ludi u għamlu għalih il-ħallilin u ħalleh nofsu mejjed nofsa triq. Għaddew xi tnejn rawħu ma tawx każ. Imma għadda wieħed Samaritan. Issa tinsewx. Is-Samaritan u l-ludi ma kinux jiftehmu, ma kinux simpatizzaw ma' xulxin. Billi da Samaritan għamel verament ħaġa sabiħa. San Luqa li ju tabib, San Luqa l-Evanġelista huwa tabib. Għallilna li da Samaritan għamel 9 affarijiet ħanarawhom. L-ewwel, wasal ħdeħ, raħ, tħassru, resaq leħ, dewwilu l-ġrieħi biż-żejt u l-inbitu rabat ommu. Imbagħad kellu fuq il-bima, waslu f'lukanda u ħaħsibu. Dawn huma 9 affarijiet li jekk jiena rrid nagħmel il-ġid mal-oħrajn, għandi bżonn nagħmilhom. U allura, ħanoħduhom ftit u kultant ngħidilkom storja. L-ewwel nett, wasal ħdeħ u tħassru. Wasal ħdeħ mhux rah u ma tax każu. Le. Rah u tħassru. U mhux rah bajnejh biss, rah b'qalbu. Għax hemm differenza. Jien nista' nara xi ħadd u I don't care, basta mhux jien. Imma nista' nħares lejn xi ħadd miskejn u nitħassru. U hekk għamel dan is-Samaritan. Hekk irid nagħmel jien u int, meta xi ħadd ikun fil-bżonn, mhux biss nersaq leh, imma mhux biss narah, imma nitħassru. U l-ewwel storja hija din. Dawn l-istejjer illum ma nafx tistgħux tarawhom minn hemm. Ħankellimkom fuq dan ir-ritratt. Dan fuq dan. Kien hemm tifel Amerikan u dejjem xtaq jsir tabib. Imma familja ira kif se jsir tabib. Allura ommu kienet tibagħtu ibeħ xi ħaġa fid-djar, iħabbat il-bibien, ibeħ xi ħaġa u jaqla xi ħaġa. U darba tant kien ksieħ Amerikana. Tant kien ksieħ illi ma felaħx iżomm. U għallew il-bib l-ħabbat nitlob għattini biċċa ħobs għax ħammud bil-ġuħ. U mella ħabbat fetħitlu tifla u staħa. Jgħidlu għattini biċċa ħobs u ħarġetlu għandek tazzilma. Imma dik xen daħlet ġewwa u qalet l-lomba li għaw tifel qed jitlob tazzilma. Ommu għaltila, dak mhux tazzilma għandu bżonn, dak tazza ħalejba għandu bżonn miskejn u biċċa ħobs sewwa u għanditlu tazza bil-ħalejb, taħdu biċċa ħobs, u dak għaller mieħ. Ma tafniex u ma jafunix dawn u tħassruni.
U tant baqa impressjonat dal-att ta' karità li għamlet dil-familja, il għal insirta bi, ħalli anke jien nagħmel il-karità mal-oħrajn. U għaddew ħafna snin. U dik it-tifla ħadmet u kellha fuq 50 sena. U dak it-tifel stinka ħafna u sar tabib. Għaw il-ritratt tiegħu Dr. Howard Kelly. Wara da żmien kollu. Dik il-tifla li qed mara issa l-età tagħha darba kellha marda ħadd ma seta' jsittar. U x'ħanagħmel? Fl-isptar allura ma tantx hawn min jifhem dil-marda, imma nafu li hawn professur famuż u studja fuq dil-marda. U ma ngħidulu jiġi, dak se jiġi f'dan l-istate, dawn min jaf kemm għandu xogħol, u għajdu. Nċebrulu. U ċebrulu. Għalulu, hello, inti l-professur Iva, professor Dr. Howard Kelly. Għalulu, għaw mara, unek, għanda l-marda li studjat fuq għajn. Tagħmilna pjaċir tiġi ftit. Li ma state, għax l-Amerika hemm ħafna states. Għalulu fejn jaqulu, niġi niġi, għax meta kont tifel, hemm kont ngħix f'dak l-istate. Niġi, kaw bid-data meta jiġi, u li dik il-marida għalula u tgħix kemm ferħet. Għalmelu, għandi ċans. Ġe, u malli ġie għarafa li dik il-mara kienet it-tifla li darba tagħtu tazza ħalib. Noqgħodaw sakemm infejjaha. Baqqabel. U biex ma ntawlux, għatem Alla jbierek il-mediċina li ta' ħadmet u ġiet biex tagħmel konvalescenza, jiġifieri tagħmel 4 ijiem under observation u lesta biex tmur issa id-dar u ringrazzja l-Alla u l-dawn it-tobba. Ma ħarfutu xejn imma għarafa. U talbet lill-uffiċċju tal-kontijiet biex jagħmlu l-kontijiet. U tal-professur marru fejn għamlu l-kont. Għax hemmhekk il-professuri titħallas minn jkunx insurance biex ċankwiet. U jistenniet xi kont kbir fil-każ ma kellix insurance, fil-każ nara kif nagħmel raġel nibda naħdem meta nkun niflaħ, eċċetera. Dan il-professur mar fl-uffiċċju tal-kontijiet. Għalulu fejn il-kont tagħha joġobkom. U taw il-kont tagħha u fuq kiteb 4 kelmiet għallhom tuwula. U tawula il-kont u jistenniet li tara jinnaf xi $50,000 jew hekk. U le għalula għara x'kitiblek fuq? X'kitibli? Paid in full with a glass of milk. Il-kont diġà mħallas minnek għax indarba tajtni tazza ħalib. X'inhu? Dan dak it-tifel li darba daku. L-att ta' karità li għamlet hi tazza ħalib mhix hekk. Imma ta' karità f'ħina. Allura kemm tiswa li mhux biss naraw il-bżonn tal-aħli jkun, imma wkoll nitħassruh u l-man bid-dejjem taħalset. It-tieni u t-tielet. Fil-Vanġelu, is-Samaritan it-tajjeb x'għamel imbagħad? Resa għalih tewwilu l-ġrieħi u rabatomlu. Tinsewx, Saduqa huwa tabib, jaf x'hemm bżonn tagħmilhom il-ġrieħi. Resaq leħ, ma bad luck, issa jaru. Bad luck, miskien da qiegħed f'nofs ta' tleda, miżej jagħti kasu.
Mura sale, dewwilu l-ġrieħu u rabatomlu, ma kellux first aid. Dak il-first aid, biż-żejt u ftit imbit, dak kienu jużaw għal xi ferita. Il-Papa Benedittu jgħidilna li kollha kemm aħna nistgħu ndewwu il-ġrieħi ta' xulxejn. Iż-żejt x'ifisser u l-imbit x'ifisser? Iż-żejt ifisser il-faraġġ. U l-imbit ifisser it-tama. Jien u int knaraw il-proxxu tagħna, dawn it-tnejn nistgħu nużawhom, anke jekk m'għandekx first aid, tista' tagħti ftit faraġġ u tista' tagħti ftit tama. U l-eżempju qasir huwa dan. Intom tafu li l-Papa Giovanni Paolo II mill-Polonja llum għaddejs, dak kellu ħoħ ta' bejb tafu? Iva, dak kellu ħoħ ta' bejb jismu Edmond. U meta kien għadu ta' bejb hemmhekk il-Polonja, faqqet il-marda jgħidula l-iskarlattina. Anki hawn Malta xi darba kienet. Anki xi ħadd mit-tfal ta' Fatima ukoll miet bl-iskarlattina. Kienet marda li tittieħed, b'disgrazzjatament għandna llum. U kien hemm il-morda bl-iskarlattina ħadd merid jarsaq lejhom. U dan Edmond hu il-Papa Giovanni Paolo II offra ruħu indewwihom jien. Dak iż-żmien ma kienx hemm protection biżżejjed għal frontliners għat-tobba, ittieħed u miet qasir żmien huwa magħruf bħala xempju għat-tobba u għan-nurses. U għalhekk illejla qabel tordu ejja ngħidu wkoll talba jiena ngħid 5 posti rożarju kuljum għal dawn li qed jersqu u jdewwu il-tant jisillu. Mela, sissa rajna 5. Ħanaraw x'għamel is-Samaritan it-tajjeb ukoll. Mhux biss rabathomlu u qalu saħi ħanħallika għax issa maġġel. Tista' tħallih hemmhekk. Nofsa triq, is-Samaritan tajjeb tibda ħaġa opra ta' karità għamilha sewwa sal-aħħar. Ara x'għamel? Tellgħu fuq il-bima. U ħadu waslu f'lukanda. Kellu fuq il-bima mela min niżelu minn fuq il-bima. Wara bil-ħin tiegħu, wara bil-programm tiegħu, wara bil-kumdità tiegħu. Issa il-marid għax dak il-miskin bħalissa u waslu f'lukanda. Għax mhux biżżejjed tgħidlu miskin. Jekk inti titfejqu dak li jkun, tistax tħalleh waħdu. Il-lukanda, illum, il-lukanda biex nagħmel karata rrid noqgħod nibgħat xi ħadd il-lukanda, il-lukanda x'inhi? Il-Papa Benedittu jgħidilna il-lukanda hija il-komunità. Dan il-bniedem tħalloh waħdu. Is-Samaritan tajjeb fehma di. Ma nistgħux inħallu waħdu f'nofs triq u ħadu il-komunità ġudar. U dak nista' nagħmlu jien u int bl-opra ta' karità illi ngħin il-xaħab billi nistmah niftaħlu għalmenu ma jkollux il-beraħ jagħmelu jkun taħt saqaf. U din fija x'tifhem. Hija opra ta' karità mhix ħafifa li tiftaħ il-bib tiegħek ta' darek biex tgħin lil xi ħadd. Imma fil-bżonn trid tagħmilha. U l-istorja li sa ngħidilkom tanti sabiħa li nibża li ma temnuhiex li. Għax jien meta qrajta l-ewwel darba laqqas emmilta u għalhekk fittixt sibta bl-Ingliż hawnhekk u ngħidilkom malajr biex m'għandhomux. Kemm importanti kultant illi anke tagħmel din l-opra ta' karità lil xi ħadd almenu issa mhux trid tixi ddaħlu fl-aħjar kamra l-għandek, ma teħ kamra teħ, diffiċli. Mela, storja di, uġrat l-Amerika di, Milwaukee, USA. Kien hemm star
twieled baby blind, mentally retarded u cerebral palsy. Dal-baby twieled għami, mentally retarded u ma jitħarrekx. Xejn. U l-familja rrifjutatu. L-om il-missier ħalleħ l-isptar. X'sa jagħmlu tal-isptar tal-baby? Ma jistgħux ħalluh ġo ward waħdu hekk. U ftakru li kien hemm ners ħarżet bil-pension kapaċissima ta' qalbi kbira li forsi tista' żommu għal sena, sentejn għax it-tobba kienu qagħtu qalbu dan il-baby mhux se jgħix. Din in-ners ta' 52 sena kien jisimha Mary Lampke. U x'għamlula? Għalula, Mrs. inti mdorrija mal-morda, ħantolbuk pjaċir. Ejdi, hawnhekk l-isptar, twieled baby ekku, m'għandna l-ħadd min jieħu ħsibu, miskin għandu id-diżabilitajiet kollha, u ftakarna fejk. Tista' żommu sena sentejn mhux ħajjgħix ħafna ta' dan. Le għaltilhom kien żommu rridu jgħix jiena u li tirrabbieħ. Marret għalli fil-żewġa kellha diġà 5 tfal lejn. Għamt ir-raġel aċċetta. Iżommuha. Immaġinaw, wara li rabbit it-tfal tagħha kollha. Issa ta' 52 sena bdiet trabbi tifel b'dawn il-komplikazzjonijiet kollha. U daħlitu d-dar u sar wieħed minn tal-familja. U kienu jħobbuh bit-tfal kollox aktar minn kulħadd. Ridu jagħtu kasu minuta b'minuta biex jaħarkulu s-sensi tiegħu, l-widnejn, l-idejn, ma jitħarrik xejn. U għaddew 5 snin bla frott. Għaddew 10 snin u messaġġi u testijiet u diħdin u ħirġu l-isptar u jagħmlu kollox u fizjoterapija. 10 snin. Għaddew 15-il sena u l-istess. Imbagħad il-problemi kibru għax hu kiber u laqqas kien kapaċi joqgħod f'siġġu kif qiegħed jiena. Kienet ikollha torbtu ma' siġġu biex ma jaqax u tibqa' b'dik l-imħabba, tagħti kasu jħobbuha eċċetera. Sakemm darba ta' 15-il sena kellha parcel f'idejja marbut il-parcel b'sigarella u dan il-ġufni x'issa sar ġufni ħarrek sebgħu biex imiss iż-sigarella. Ħaġa straordinarja għalihom għax qatt ma ħarrek qatt sebgħu. U ġejx kien ferra. U qalet dan żgur irid jew jitgħallem il-kitarra jew jitgħallem il-pjanu, kien hemm ma qalulhomx il-pjanu kif jista' jkun dan. X'għamlet? Xtraklu pjanu u l-kamra tiegħu għamlitha music room, mużika dejjem kollu għaddejja u kollha mill-opri biex hu ikollu kumpanija għaliex dawn li aħna ngħidu b'deżabilità u naħsbu li huma jisemgħu xejn, dawk ikunu jisimgħu immensament. Mela, darba minnu bil-lejl, nerġa' ngħid, fil-music room, id-diski dejjem għaddejjin mill-opri u l-aqwa opri, Verdi, eccetera. Darba minnhom bil-lejl jisimgħu il-pjanu jdoq. U da, staġa, ta' min qed idoq.
jinżlu u jsibu lil dan issa ġuvni jismu Leslie qed idoqq il-pjanu. Intom temnuha? Minn Tchaikovsky huwa pjano konċerto numru 1. Mhux id-dokk il-Tchaikovsky biex ċajta li tkun ġenju. U hekk kienu l-għadu ġew il-professuri jar dan kien ġenju moħbi. Bid-diżabiltajiet kollha, imma l-mużika kollha kienet ġolieħ. Ta' 28 sena beda jdoqq dik qiegħda għax ma temnunix, beda jdoqq fil-klejjes, fil-concerts u fit-television. Da miraklu, u vera miraklu, ma min għamlu dal-miraklu? Mhux il-mulej biss, għamlu minn il-dan il-proxmu li darba kien tarbija b'disabilità, ta' kasu daħlu d-dar u għamlu parti mill-familja, eccetera. Biex tajda, biex iddaħħal il-xaħat id-dar u tieħu ħsibu dak is-snin kollha u l-mulej premjaw. Ma l-aħħar tnejn. Ħaħsibu is-Samaritan xejn ħadu l-lukanda. Xaħat il-tħallas. Ħaħsibu u l-għada ħareġ 2 dinari u tawhom tal-lukanda. Jiġifieri ħareġ minn mutu. Għax il-karità kultant iġġalek tinqaras fejt inti ukoll tagħti minn tiegħek għal ħadd ieħor. Eżiż, ara kemm opri ta' karità kollha qed isiru llum kollha saru, kollha għadhom isiru, aħna ma nkunux nafu bihom. U din l-aħħar storja minn ħalilek il-qosor. Kemm hu sabiħ li tħossal xi ħadd u tgħinu fil-ħajja tiegħu. Malajr. Familja Amerikana. Kellha t-tifel kien iħobb u dejjem kellu f'moħħu li jaħdem f'xi sirkus. Dak ġieli narawhom ta' Monte Carlo. U l-Amerika ma kienx hemm ċans għalih imma qalu sab li l-Awstralja jaċċettaw. U qabad bil-familja b'kollox, il-familja marru l-Awstralja biex dan it-tifel tagħhom jidħol dan is-sirkus u imma inserta kien għadu ma għalaqx iż-żmien biex tidħol biex jidħolu f'ċerta età. U allura sakemm jiġi f'dik l-età li jkun jista' jidħol mas-sirkus mar apprentice it-tarsna. U l-ewwel darba li qala il-paga x'qed jirritorna għamlu għalih 5 tough guys kienu bums ma jaħdmux jisibu l-ħadd ieħor ta' xeba kbira u ħadulu l-flus. Imma mhux xeba kwalunkwe. Ħanaqralkom. ġabuh bla wiċċ. Tedi di bla wiċċ ġifieri. Ħasbuh mejjed, ġifieri. Tobba xinġew il-pulizija. Tkexkxu. Dan il-ġuvni ta' 17 sena bla wiċċ. Bla wiċċ. Għajneħ kienu mifqwejn. L-iskutella ta' rasu mfarka. Riġleħ u ideħ kienu mkissri. U sninu u x-xedaq kienu mfarkej. Għaduħ l-isptar, ma għandux ċans jgħix. Mamlu mill-li setaw. U dam l-isptar, Alla jbierek salvaw. Imma kien hemm problema. X'inħareġ mill-isptar, kulħadd kien jibża minnu. Għaliex għax jisaq qed tara skeletru.
Anke aħna meta naħu x-xedaq, il-ħofr wiċċek jidħol il-ġewwa. U dan kien ibeżżer tħares leh. Għax kien bla mnieħer u bla xedaq. U x'inħareġ kulħadd beda iwarbu u ma seta' joħroġ imkien. U stess beda jistħi immur fil-pubbliku u ġie biex jidħol fis-sirkus u jisib ruħu bla wiċċ. Jien stess ma nafx ifisser kun bla wiċċ. Fejn kien isib il-komfort u xejn farax tiegħu? U kien Katlik u fil-Knisja kien hemm il-kurċifiss. U fil-kurċifiss kien isib faraġ għax kien jgħid dan jiġbaħni wara. Għax hu wkoll bid-daqqiet ara xi ġralu u kien jibki hemmhekk. U tagħna ġuvni ta' 18-19 sena jibki ġo Knisja. Fejn il-kurċifiss ma tantx tara wisqalu. Min serta tal-kappillan ta' din-Knisja raħ. X'għandek, ħej, x'għandek? Għallu x'għandi, x'm'għandix. X'm'għandek? M'għandix wiċċ. Il-kappillan ħallew l-index. Timsa x'għal. Għawara, xi fisser tkun samarna lit-tajjeb. Ma għallux bedlak, ta' issa, bedlak, jgħamelu. Għarata teġ daqqatej, ekk għamil kappillan. Għarata qalbek. Kompli, hopp il-ġesu, itlob il-ġesu, kun good Catholic, u nara kif nagħmel. Ejja, mhux ħanċepplu. Ilmej. Għandi żewġ professuri, ħanibdew mill-ewwel wieħed. U kellu professur dal-kappillan li kien espert fil-plastic surgery. ċempillu għallu għandi kasta jew wieħed hekk wet, nixtieq li tieħu interess fih. Iva, mela le sbaħdil. Mar u għamillu plastic surgery. Illum għandhom kapaċità kbira biex jgħodulek ġilda minn xi mkien ieħor fejn ma tidirx, poġġuwielek u rranġalu wiċċu. U rranġalu mnieħ. Kien baqalu ħaġa, ix-xedaq. Mux is-snin biss, ix-xedaq kollox, għax kissuru kollox. Wara li dam l-ispaz mux ħażin, għallu għamx imorru għad it-tieni professur. Għandi dentista famuż u ju interess fik. Marru, u anki dan il-dentista għamillu x-xedaq. U ġibu isbaħ mill-li kien. L-istorja vera, mela, u tafu minnu dal-ġuvni. Mel Gibson, tafu minnu Mel Gibson? Dak li producer tal-films, li għamel i-produċa l-film The Passion of the Christ. U produċa wkoll film, l-istorja tiegħu, A Man Without a Face. Ma nafx dar Randan it-toħ tal-film The Passion of the Christ. Tindex taraħ. Għax speċjalment xinsawtu l-Ġesu verament biċċruh kif ġara lilu. U baqa jirringrazzja il-dak il-kappillan illi ħan interess bil-professur tal-plastic surgery u l-professur dentista kemm għandna nies tajbin li jinteressaw bihom. Il-lejla, ejjew, waqt il-Rożarju li tgħidu d-dar, itolbu għal dawn kollha li qed jaħdmu fost l-oħrajn, jirriskjaw ħajjithom għall-oħrajn. Waħna wkoll jien u int inkunu Samaritani tajbin. Kif għamel is-Samaritani tajjeb, nippruvaw nagħmlu aħna daw id-dis affarijiet. Naslu fejn il-marid, naraw, nitħassruh, nersqu leħ, indewwulu l-ġrieħi, norbtu għomlu,
inwassluh f'lukanda jew f'xi dar, nieħdu ħsiebu. Eżis, jien u int nistgħu nkunu Samaritani tajbin. Il-lejl it-tajjeb il kulħadd Alla rrid niltaqgħu għada. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen.